Avukati li huma qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista ingħataw inkarigi sabiex jagħtu s-servizzi tagħhom bi ħlas lil xi entità tal-Gvern preċedenti b'sempliċement telefonata. Dan fuq deċiżjoni personali ta' dak li kien il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. Fost dawk li ingħataw kuntratti ta' konsulenzi kien hemm il-kumpanija Fenech & Fenech Advocates li l-managing partner ta' din il-kumpanija hija l-avukat Anne Fenech. Fenech fil-bidu ta' Ġunju li għadda nħatret President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u ngħatat ukoll l-inkarigu sabiex tħejji ir-rapport tat-telfa tal-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnal L-Orizzont it-tnejn irrapporta kif f'Lulju tas-sena l-oħra il-kumpanija Fenech & Fenech Advocates ingħatat kuntratt bi ħlas b'konnessjoni mal-privatizzazzjoni tar-Rikasli Tank Cleaning Limited. Dokumenti li ippubblika L-Orizzont juri illi l-inkarigu biex dawn ipprovdew is-servizzi tagħhom lil Privatization Unit ingħata direttament b'sempliċi telefonata wara istruzzjonijiet mill-eks Ministru Tonio Fenech. Din it-telefonata kienet saret fil-21 ta' April tal-2011 mill-eks Chairman tal-Privatization Unit Manuel Ellul. Ellul informa li l-kumpanija Fenech & Fenech Advocates li waqt laqgħa li kellu mal-Ministru Tonio Fenech li saret ġurnata qabel kien ġie deċiż li l-kumpanija kellha tassisti fin-negozjati dwar l-ftehim ma' Falzon Group għal privatizzazzjoni tar-Rikasli Tank Cleaning Facility bħala parti mill-privatizzazzjoni tal-Malta Shipyards. Għal din il-konsulenza Fenech & Fenech Advocates tħallsu is-somma ta' kważi 50,000 euro. Iż-żewġ partners ewlenin tal-kumpanija, l-avukat Anne Fenech u l-avukat Joseph Gio, tħallsu għas-servizzi tagħhom bir-rata ta' 140 euro fis-siegħa, waqt li s-servizz li jingħata mill-associates tagħhom kien bir-rata ta' 100 euro għal kull siegħa. Dawn il-ħlasijiet ma kinux ikopru il-VAT għaliex din it-taxxa kellu jagħmelhom tajjeb għaliha wkoll il-klient, f'dan il-każ il-Privatization Unit.